Ronald Azzopardi ta' 32 sena minn Ħażabbar inżamm arrestat wara li l-ħamis wara nofsinhar ġie mixli li saraq żewġ Barbaġġani minn guva tal-FKNK fil-Busquet. Filmati elevati minn kameras tas-sigurtà urew lil Azzopardi li jaħdem bħala ġardinar inaqqi xirix mill-ġwienaħ taż-żewġ titjur li kienu qed jistennew biex jintelqu fis-selvaġġ fi proġett pilota tal-FKNK. Azzopardi wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih li varjaw minn serq, ħsarat fuq proprjetà ta' terzi u moħqrija tal-annimali. Familja nżammet arrestata wara li l-ħamis wara nofsinhar ġiet mixlija b'akkużi ta' ħasil ta' flus. It-tlet nisa u raġel minn Tal-Pjata fosthom koppja anzjana ta' 64 sena wieġbu mhux ħatja tal-akkużi miġġuba kontrihom. Muriel Mikallef, ta' 39 sena, ġiet akkużata wkoll li għeddet uffiċjal tal-Pulizija u li kisret żewġ digriti tal-libertà proviżorja. L-arresti seħħew wara rejd li sar fid-dar tal-familja għad-droga. Madankollu, il-Pulizija sabu ħwejjeġ tad-ditta kif ukoll diversi oġġetti oħra li waslu għal suspetti ta' ħasil ta' flus. Awċi weħel multa ta' 2500 euro wara l-instab ħati li żamm żewġ tiklieb maqfula ġewwa gaġeġ iżgħar mill-istipulat mill-liġi f'garaxx fiż-Żebbuġ. Il-każ tela' quddiem il-qorti ta' Għawdex is-sena l-oħra, meta l-uffiċjali mid-Dipartiment tal-Ħarsien tal-Annimali ġew informati li kien hemm xi klieb miżmuma għal ħin twil ġewwa Gaġġa fit-tali garaxx. Minspezzjoni li għamlu l-uffiċjali ħallew notifika lis-sit sabiex jirregola ruħu, madankollu ir-raġel baqa' jinsisti li l-klieb kienu qed jinżammu f'kundizzjoni tajba u sa xahar wara li ħarġet in-notifika il-klieb instabu jgħixu fl-istess kundizzjonijiet.